Bħala parti mir-riġenerazzjoni taż-żona ta' Nigret fir-Rabat, ir-roundabout li hemm qabel wieħed jidħol għal din iż-żona min-naħa tal-Imtarfa se tinbidel f'post miftuħ ta' rikreazzjoni. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch spjega kif ix-xogħol li qed isir fuq ir-roundabout se jikkumplimenta x-xogħol li għaddej fi Vjal il-Ħaddiem. Ir-roundabout li ilha snin twal mitluqa se jkun fiha ġnien, żona biex jilagħbu tfal, żieda fil-parkeġġ u anki ċentru ta' informazzjoni dwar il-konservazzjoni tal-ilma. Se tkun qiegħda tilqa' l-ilma tal-arar mill-toroq tal-madwar. U allura tara kif dak l-ilma eventwalment ikun konservat u utilizzat. Imma ġewwa għandek binja fejn se jingħata informazzjoni mhux biss pannelli li jistgħu jieħdu l-informazzjoni fuqhom iżda anke oħrajn elettroniċi. Borch jgħid li fi żmien li ġej huwa maħsub li l-witt tal-fiddien u witt il-qlejja ikunu konservati permezz ta' fondi strutturali. Dan biex jikkumplementaw dan l-investiment. Se ssir ukoll bidla fis-sistema ta' traffiku biex l-ispazju taż-żona jibda jintuża ferm aħjar. Fil-fatt, ir-roundabout mhux se teqpa' roundabout hekk kif parti minnha se tingħaqad mal-blokok ta' appartamenti li hemm fiż-żona. Il-proġett se jiswa €1,500,000 huwa ffinanzjat mill-fondi Norveġiżi u l-Unjoni Ekonomika Ewropea magħruf aktar bħala Norway EEA Grants. Huwa maħsub li l-proġett ikun lest s'April tas-sena d-dieħla.